Andru, Sultan tas-sema. Kodbam azzanissimo, kelli min allum fiskit, il-kelma tiegħek tkun id-daw li keċċid Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja omna tmutamel il-festa tal-Anġli kustodji jimqazza. Alla ħalaq lill-Anġli għalfejn biex jikkontemplaw il-glorja tiegħu wiċċ imwiċċ u jaqdu lilu u lill-bnedmin. L-Anġli kustodji huma dawk li mogħtija lill-bnedmin għalfejn biex jieqfu magħhom fil-bżonnijiet tagħhom u jibgħiduhom mill-perikoli. Allura kull wieħed waħda minna għandu l-Anġlu kustodju tiegħu. U importanti li nkunu devoti ta' dan l-Anġlu kustodju tagħna, kull wieħed waħda minna, biex fid-deċiżjonijiet li aħna nagħmlu ikunu deċiżjonijiet tajba ta' ġita għalina u ta' ġita s-soċjetà. Għalhekk ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejtin Giuseppi, Giolina u Edmond Buġejja. U Alla bi provvidenza tal-aġeb, inti jogħġbok tibatinna l-Anġla qaddisa tiegħek biex iħarsuna fit-triqatna kollha, fiċ-ċokontan nitolbuk biex iżżommna dejjem taħt il-ħarsin tagħhom, ħalli nissibu magħhom fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. L-Anġlu tiegħi jimxi quddiemek. Qari mill-ktieb tal-Esodu. Dan jgħid il-mulej. Arani, se nibgħat Anġlu quddiemek biex iħarsek fit-triq u waslek fil-post li jien ħejjejtlek. Qis li tagħtih wiċċ u tisma' kliemu. La tmeriħx għax ma jaħfrilkomx nubietkom għax hu ikellimkom f'ismi. Jekk tisma' sewwa minn kliemu u tagħmel kull ma ngħidlek, jien ikun l-għadu tal-edewwa tiegħek u naħodha ma' min jaħodha miegħek. L-Anġlu tiegħi jimxi quddiemek u waslek għand l-Amurin u l-Ħittin, il-Periżin, il-Kananin, il-Ħiwin, il-Ġebużin u jien neqridhom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, l-Anġlu tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. L-Anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Int li tgħix għall-kien tal-għoli li tagħmmar għad-del ta' dak li jista' kollox, għid lill-mulej kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama. Ngħidu l-Anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Għax hu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt. Bir-riħ tiegħu jagħtik u taħt ġwenħajk tistken. Ngħidu l-Anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Ma tibżax mill-biża tal-lejl, anqas mill-mvleġġa li tittajjar binar, minn pesta li tinxteret fid-dlam jew minn marda li ġib ħerba f'nofsinhar. Ngħidu l-Anġli tiegħu jibgħatlek
biex iħarsuk. Ebda denni ma jiġrilek, abda ħsara ma tersaq l-endarek, għax l-anġli tiegħu u jibatlek waħarsuk fit-triqatek kollha. Ngħidu l-anġli tiegħu jibatlek. Kjoġobkom inqumu l-kol bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Birku l-mulej eżerċti tiegħu kollha, għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Alleluja. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu d-dixxipli lejn Ġesu staqsewh mela minnu l-ikbar fis-saltna tas-smewiet. U Ġesu sejjaħ lejh tfajjel xkejken qegħdu f'nofshom qalilhom tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħat-tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. U għalhekk l-ikbar wieħed fis-saltna tas-smewiet huwa dak li jċekkel lilu nnifsu bħal dan tfajjel żgħir. U min jilqa tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun jilqa lili. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn wieħed minn dawn iż-żgħar għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-smewiet dejjem jaraw wiċċ missieri li huwa fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela kif għedna fil-bidu l-Knisja llum tiċċelebra il-festa tal-Anġli Kustodji tagħna. Issa il-kelma kustodji xi tfisser? Tfisser dawk li jieħdu ħsiebna. Mela din il-festa tfakkarna fil-protezzjoni li l-mulej jagħtina permezz ta' tant grazzi li nirċievu minn għandhom. U allura l-preżenza tal-anġli hija waħda li naqraw dwarha propju fil-Qodba Mqazza. Għaliex? Għax tant ġrajiet huma marbutin mal-anġli li huma l-messaġġiera tal-mulej illi bihom jersaq lejn il-persuni partikulari b'aħbar speċjali. U allura Ġesu f'din is-silta tal-lum jitkellem dwar l-anġli li jħarsu lill-bniedem, speċjalment liż-żgħar. U allura kemm hu sabiħ li nitalmu kif għandna ngħixu fil-preżenza tal-Alla u kif fl-aħħar mill-aħħar jagħmlu l-anġli li kontinwament fil-preżenza tal-Alla jagħmlu fis-sema. U għalhekk importanti llum aktar minn qatt qabel ngħidulu lill-Alla Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Bil-wieqfa. Nitolbu l-mulej illum sabiex flimkien mal-anġli li jagħmlu l-ordnijiet tiegħu inħejju qalbna dejjem biex nisimgħu leħnu mulej fil-għoli tas-sema. L-anġla qatt ma jifu jifaħru l-kobor tiegħek. Għamel li fuq l-art il-Knisja ma tiqaf qatt ix-xandar l-ġubijiet li għamilt għas-salvazzjoni tagħna nitolbu. Mulej inti li bat lill-anġli tiegħek sabiex ixandru slim lill-bnedmin, ibatu minn nebħu ħsibijiet ta' paċi u slim lill-mexxejja u s-setanin tal-art nitolbu. Mulej inti tibat l-anġli tiegħek sabiex iħarsuna fit-triqatna kollha. Iqaf bihom magħna l-koll fil-mixja tagħna lejn is-sema pajjiżna biex ħadd minna ma jitfixkel fit-triq nitolbu. Mulej inti għamilt l-anġli messaġġiera tal-ġubijiet tiegħek. Għamel li bil-għajnuna tagħhom kull nisran jxandar l-ġubijiet tiegħek mal-bnedmin nitolbu.
u fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. U Alla Missier li tista' kollox, l-anġli tagħna dejjem jaraw wiċċek fis-smewiet. Għamel aħna qatt ma nieqfu nfittxu lil wiċċek sabiex ikonna qalb sapja f'ġisem safi. Ħalli meta jasal il-waqt inkunu bħal l-anġli fis-sema bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-inbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżunieti, widnuk tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamolej l-offert li jana qegħdin nagħmlulek f'ġieħ l-anġli qaddisa tiegħek u fil-ħnina tiegħek għatina li bil-ħarsin tagħhom bla qiegħda neħirsu mit-tiġrib ta' din il-ħajja u naslu b'wiċċ il-ġid fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien roddulek ħajr. U qatt ma niefu nxandru t-tifħir li jingħatalek fl-anġli u fl-arkanġli tiegħek għax il-ġieħ li jintrat lil dawn l-ħlejjaq li bihom inti titaxxaq u ġieħ mod lilek għal-kobor u s-sef tiegħek. U jekk huma jxirqilhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kulħadd u fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli waqt li aħna bwixna fl-art nissiebu magħhom u bleħen wieħed intennu it-tifħir tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis, tassew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes, għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, raddi l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' dil-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurok. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Giuseppi, Ġolina u Edmond Buġejja li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazzom Alla Marija, ma' San Giuseppe Żewġa, ma' San Ġwan Battista, ma' s-saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna ma' missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisbew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix idħol tagħti s-saf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie Signor Allah. Please.
nejdu flimkien, Anġlu talla, illi fit-tjubija tiegħek Alla tani biex tħarisni, iftaħli moħħi u mexxini f'dan il-jum hekk ikun. Nitolbu. Mulej inti tajjixna bis-sagrament tal-għaġib biex tqawwina għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li bil-għajnuna tal-anġli tmexxina fit-triq tas-salvazzjoni u s-slim bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nula l-izbaħan ja bil-fer taqlu bis-safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.